Qed isir minn kollox biex il-proġett ta' restawr estensiv tal-Kappella tal-Unzjata tal-Ar u l-inħawi ħdejn is-Salib tal-Olja jingħalaq sal-aħħar tas-sena. Il-proġett b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-Knisja qed isir b'investiment ta' €1,400,000. Il-kappella kienet f'xifer li tiġġarraf minħabba ħsarat kbar fosthom saqaf imġarraf u qatt ta' konsenturi. L-aħħar li żorna l-Kappella tal-Unzjata sena ilu kien għadu kif intrama s-saqaf minħabba li kien instabbli u kellu jinħatt qabel. Il-perit Ivana Farrugia mid-Dipartiment tar-Restawru u l-Preservazzjoni qalet li s-saqaf iż-żarma ġebla u ġew dokumentati u merfuqajn biex jerġa' jitla'. Wara saru travi temporanji tal-konkos biex jifilħu l-pis tal-makkinarju u ġie ffurmat il-pedament il-ġdid tal-Knisja. Fix-xogħol ma naqsux is-sorpriżi fosthom fil-bini tal-ħitan. Imma f'tal każ propju għaliex il-kappella ġarfet kemm il-darba u reċettelet skoprejna li fil-fatt hemm 4 ħitan bil-mazkan bejnietom u dak kien jinvolvi li nerġgħu nirrevetu ftit id-disin biex b'xi mod dawn il-ħitan li kienu instabbli l-4 li huma saffi biex ngħidlek u ma kinux għadhom jaħdmu bħala ħajt wieħed kapaċi jġor is-saqaf jerġa' jintrabat ma' xulxin. Literalment isna ħitnihom ma' xulxin b'serje ta' rods tal-glass fiber u injezzjoni tal-ġir fil-ħxuna tal-ħajt. Il-perit Farrugia qalet ukoll li skoperta oħra kienet dik li xħin tneħħiet il-ħamrija minn taħt it-travi instabu traċċi arkeoloġiċi. Mistoqsija jekk il-proġett mexiex mal-pjan, il-perit qaltilna li dan kellu jiġi rivedut kemm minħabba s-sorpriżi li instabu u kemm minħabba l-fatt li s-sit u espost tal-elementi. Il-konsulent ġeotekniku tal-proġett Dr. Adrian Mifsud spjega x'inhuma dawn l-4 ħitan li instabu madwar il-kappella. 2 fin-nofs li huma naħsbu li huma medjevali, wieħed fuq barra li sar iktar tard biex jirfet il-kappella meta kienet qed tiċċaqlaq u ieħor fuq ġewwa biex jagħlaq in-niċeċ bejn il-pilastri medjevali. Adrian Mifsud u Ivana Farrugia qalu li la darba titlesta din l-istruttura ta' pedamenti li jorbtu l-Knisja l-parti l-iktar stabbli tal-olja fuq ġewwa, il-proġett jgħaddi għal fażi tar-restawr tal-ġebel u għalhekk jerġa' jittella s-saqaf, jiġi konsolidat il-ħitan minn barra, isir it-tindif u t-tikħil u mbagħad ir-restawr minn ġewwa.